Net News jinsab f'pożizzjoni li jiżvela li r-raġel b'diżabilità li nstab imqatta biċċiet f'bagalja f'wiċċ il-baħar fl-inħawi tal-Gżira kien qed jintuża bħala mezz biex tiġi trasportata droga, tant li hu spiċċa miet wara li l-istess droga infaqet fl-intern tiegħu. Din hija t-teżi li qed jimxu fuqha l-investigaturi li għadhom qed jistħarġu l-każ makabru tal-katavru illi t-tnejn instab fl-inħawi ta' Distrend bil-bagalja tittella mill-baħar wara li kienet intlemħet minn raġel Skoċċiż. L-istess sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna li l-mannara ma ntużatx biex inqatel il-vittma imma biex tqatta l-katavru tiegħu. Dan għaliex ir-raġel miet kawża tal-istess droga li kienu poġġewlu fih sabiex tiġi traffikata. Il-mannara jidher li nxtrat minn ironmongery fin-Naxxar. Mhux esklus li l-vittma kien se jaqbad titjira l barra mill-pajjiż u dawk li użawh għażlu b'mod konxju persuna b'diżabilità sabiex ma jsirux daqstant tfittxijiet fuqu.